Jeffrey Policino Orlando għalli l-artikolista tal-Partit Nazjonalista Defni Karwana Galizja kienet għaltlu li brabta mal-kas tal-mistra emminiet jinstika biex jisiru ċerti stejjer kontriħ. Jeffrey Policino Orlando għalli dak li għaltlu Defni Karwana Galizja għalu l-ukoll ġurnalisti indipendenti oħra mistoqsi fil-qorti jgħid min il-persuna li talbet biex isiru ċertu stejjer fil-medja kontra tiegħu. Policino Orlando għall l-informazzjoni ta' tielu Defni Karwana Galizja u ġurnalisti oħra fuq bażi personali. Alek u Amerit Jates. Ma kollu meta mistoqsi b'mod speċifiku Jeffri Policino Orlando meskludix l-persuna l-instigat l-istejjer kontra tiegħu huwa Richard Kakija Karwana. Fil-qorti Jeffrey Pulicino Orlando qal li huwa ġieli ma qabilx mal-linja tal-kabinettu bit-pattija tpoġġew stejjer fil-gazzetti u l-blocks Għalli jikkritikawh. Bl-istess mota li xamlu l-istess, deputati oħra bħal Ġampier Farrugia, Ġesmud Muljet, Franco De Bono u Robert Arrigo spiċċaw fil-mira ta' dawn l-istejjer ukoll għal Jeffrey Pullicino Orlando. Fil-orti Geoffrey Pullicino Orlando għalli fil-privat Richard Kakija Karwana kien jikritika ħafna għal diversi, pożizzjonijiet il leħa